Illum ħanamel 5 episodju ta' GTA 5. Iżda stenna naqqa għandi ideja. Taraw dak l-aeroplan tedri xi l-nifqaw le mhux bil-granate, bl-RPG. La ma jwassalx, mhux se jwassal. Insomma, l-idea li kelli għallum hija din li just intel u naqa bil-karozzi nixtieq immur intellaq ngħid il-verità. Ma kellix ma nafx naqbad nagħmel ngħid dritt. Imma l-bira kont qed nagħmel GTA. Proprio għallum insomma, ma sa. Kont qed nagħmel GTA u għat fucking x'ismu. Għandi bdiet nagħmel il-tliela u għat issa nitfaħħa fuq YouTube. Issa li ħanagħmel ħammur fil-garaġġ ħanilkom naqa' karozzi l għandi u naraw l-lum karozza ħantelqu biha, narakom hemmhekk. Mela kif għattilkom wasanna fil-garaġġ kif tistgħu taraw jekk indunajtu għand il-pulizija warajja imma insomma min jafala. Tejt inqalajt ġo xi trabil min jaf. Dawn huma l-karozzi l għandi jista' jkolli 4 ma s'issa għandi 3 għax jirrelax, alright? Għandi da trak tal-ostja, da trak bennus joġobni, ma ovvjament nistan tal-labieħ. Murrani jihu. Aw, insomma, titnitellaq bieħ. U le, insomma, ħantellaq bdil-bajda. Detta għandi dik il-klassiku kol bluna, ma ħantellaq bdil-bajda, għax karozza tal-ostja. Ma jduli, forsi l-episodu li miss, forsi, miss sawatkom. Namel wieħed namel telliqa b'dak. Bit-trak li fih daqsalla. Insomma, ħana ħarbu l-pulizija l-ewwel. Mbagħad immorru. Skużani, ma meta tkun qed tagħmel l-affarijiet live ikollok bżonn mhux ikollok bżonn jiġraw l-affarijiet qed tifhem. Allura jkolli bżonn nitfewwa xi kultant. Qed tifhmu? Insomma, raw naqa' il-karozza kemm tal-osti. Illa diġà. Diġà bqajdi ħelġa fucking height. Kemm jinux. Madonna. Tal-mistrija. Ma importax. Tidħlux aktar ġofija. Ma vera karza d-duluri, Vera karza d-duluri. Weħan fiċu naħarbu l-ostja polizija mmorru għal race, alright? Mela. Ma għajdu li naqax taħsbu minn dil-karza. Karza d-duluri. Ara ma tejdux li mux karza d-duluri. Unnu taw kem nafinsu. L-ewwel episodju ma ħanx kont nafinsu, imma issa naf. Għandu kun tat-tellija x'imkien law qiegħda. Ħanagħmel waypoint. X'imkien fej naħseb x'imkien law għax naf li bejn tal-pistols and shit. Għandu kun hemm x'imkien lemm qiegħda. Ħanitfa' l-waypoint hemmhekk, issa naraw. Għax bħalissa pers li qed taħt il-pulizija ma nistax, issa naraw. Mela. Kif għattilkom, issa l-pulizija ħrabtom u għat nistemma li ġi in-night, għax ovvjament di speċi tal-karozzi bil-fors tamela bil-lejl, allora għat nistenna naqa li ġi bil-lejl u għabda bullshit. U issa daqt wasalt ħana nfittex namela. Jekk nitlef b'dil-karozza tal-mistrija, plus li ovvja, persa ħatkun l-ewwel race, naħseb għandha tkun l-eħfef race, issa ma nafx. Eżatt. Dinija, ħamraw. Xħajdinna da ċon ċin. Araħ kamu nice. With the haircut and talasel. Xillo s-ġara l ġbina. Natu illa l-karozza. Rajtu għal-karozza. Aħba ma doffit. Il-karozza tiegħi ovvjament, mhux tiegħu. Aħba. Jiex ma interessan xet jgħid, alright. Imma astera l-karozza kif fucking fattejta. ħaraġib ta' karozza. Plas li maħmuġa il-ostja. Ħammarru għal-rejs. Intu qotem purċinel. Ma sabiħa, xorta sabiħa. Issa ħana d-dirnaw xin għalla bebi l-ħanżir. Kif tafu, alright. Ħanibdew it-telliqa tant mistennija fuq iċ-channel ta' DigiGames. Għaddu li xtaħsbu issa jekk nistenġi l-ewwel. Insomma aqbdu għamlu like issa għaxin ħan irbaħ dil-ostja tal-li, alright? Ħan niprofa insomma. Diġa l-ewwel ostja. Ħatkun daqshekk boring ġifieri. Diġa fucking l-ewwel post. Ikkalma ara. Ara ħan aqħal għax fucking nibqa' li ħeġġa xi ħajt. Ħnaqa' waħda nik.
Ma sissa I'm doing pretty good. Oh, dik kif xillostja qed jiġri. Ma nistax ninżel bis-serjetà. Plus li għat l-aħħar illa. Alright. Please, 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 le. Il-lostja kif inħxejt. Bis-serjetà. Nistenta l-labdi, ma nistax. Mela, peress li ġara fakin xi ħaġa bla sens malla ħajkun narġa' nagħmel ħanibda r-race mill-bidu. Ovvjament għax għamil tera biex narġa' nagħmilha insomma għax malli tħaġġat il-karozza għalli fucking you left the car u għabda bullshit allura ġiet iżom mhix infilt. Immissa li jiena qalab bil-ħanżir u sa ħanirbaħ nipprova. Bikkalma qaw. Ostja ħanqod naqattent tara. Imma jien ma nistax nifhem kif il-lostja tala fuq dik il-biċċa hemm pjattaforma ħanqod attent. Għax dik il-biċċa kienet. Kif il-lostja tela ma hemmhekk. Jew x'kien dak il-ber il-moħħu kemm purċinell l-ostja. Issa naf li għat l-ewwel, l-importanti li nibqa' l-ewwel. Le, illa la bqajdiħel ġo għal-madu fi siġra. Kem għaw tkun ignoranta. U l-ħor ignoranti tal-minax baqa diħel ġar bil-ħaddaw. Alright, terġa' ġejt l-ewwel. Dizi men, di għasċet nibqa l-axħar, alright? Għalla l-ħfef waħda di. Naħseb inkomplihom tamba daw ir-races għax joġbuni ħafna, nejt idrit. Imma jdu li intom x'taħsbu wkoll. Arawna ostja l-karozza ħaw nice. Karza d-duluri. Tad-duluri, alright? Arawna li għat l-ewwel ovvjament jgħat l-ewwel. Ma tistax tgħid. Le, u għal baqa l-ħalleb tfottix kollox kurnut il-los jara xo qabżuni. Imma jħarġaq biskom. Għall-ħares nitlef. Għandi karozza. By the way, apparti li karozza d-duluri di upgrade ta' full. Għandak suppost għandikun kont upgrade ta' dira kollox ġviri. Għall-ħares nitlef. Għax nibki. Alright. Muħħak għax narġaw nardawħ. Ġoda. Ejja, u Sissa mus suppost għandna problemi. L-importanti li nirpu, jiddik kull ma interessani. Li nirpu. Kif għaddejna minn bejnietom. Bil-mod. Le, il-lossja kif għaddejt. Ikkalma qalb. Ejja. Dejjem dritt issa, mbagħad xi dar xi ħin ieħor irridu niksru ma għalissa dejjem dritt. Issa rridu niksru. Min se nidrifti għax rrid nibqa' l-ewwel, alright? Alright bitches. Alright wasanna. Bomba, wasanna. Irbaħnija, hey! Hey, how nice. How fucking nice. $200 biss tajtuna. Mission pass, doġament ġena l-ewwel. Dik li dar ħaġa importanti. Insomma, ara, ħamela l-episodju għallum għawek. Forse namel iktar xisimom. Daw races. Issa Andrejs naħseb Andrejs oħra għawek. Ma minista namel għallum. Da kollox għallum. Mamlu like, comment u subscribe jekk intom ġodda. Ixxerjaw dan il-channel. Narakom id-darba li jmiss.